Tul il-jum tal-ħadd il-Baħar-Mediterran ra operazzjoni intensiva ta' salvataġġ sabiex jiġu salvati madwar 1000 immigrant imqasmin fi 12 dgħajsa madwar 100 mil fin-nofsinhar tal-kosta ta' Lampedusa. Midja Taljana rrapportat li iktar kmieni tul il-jum ġew salvati iktar minn 130 persuna minn fuq żewġ dinghies li kienu jinsabu 180 kilometru il-bogħod mill-kosta ta' Lampedusa, waqt li f'Pozzallo niżlu 280 immigrant li kienu salvati mill-kanal ta' Sqalija. Fost l-immigranti salvati hemm żagħżugħ midrub b'tir ta' armata tan-nar. Skont Pulizija Taljana, traffikanti fetħu n-nar fuqu wara li ġeluh jitla' fuq dinghi. Din l-operazzjoni ta' salvataġġ involvit ħidma kkoordinata bejn il-forzi Taljani u l-forzi armati ta' Malta fost oħrajn, kif ikkonferma l-Prim Ministru Joseph Muscat permezz ta' tweet iktar kmieni wara nofsinhar. Kelliema tal-forzi armati ta' Malta qalu li ma rċevew l-ebda sejħiet ta' għajnuna u li l-ebda dgħajsa ma talbet għajnuna medika. Din hija t-tielet missjoni ta' salvataġġ fi 3 ijiem. Is-sibt li għadda l-Italja salvat iktar minn 600 immigrant fi triqithom mill-Libja għall-Ewropa. Dan l-influss ta' migranti jidher li huwa frott it-temp relattivament stabbli u s-sitwazzjoni kaotika li hemm fil-Libja li qed iġġib magħha nuqqas ta' kontroll fuq it-traffikar tal-immigranti. Huwa mistenni li fil-jiem li ġejjin l-Ewropa tirċievi iktar immigranti.